L-Europarlamentari Laburista Cyrus Sengerer se jkun qed imexxi negozjati dwar qatt leġislattiv li se jintroduċi sistema biex jiġu verifikati dikjarazzjonijiet ambjentali minn kumpaniji li qed joperaw fis-suq Ewropew. Dan wara li ġie fdat mill-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament Ewropew. Huwa stqar li huwa grat tal-opportunità li ngħata li se tkompli tiġġieled il-greenwashing madwar l-Ewropa. Temm jgħid li diversi dikjarazzjonijiet ambjentali li bħalissa huma preżenti fis-suq Ewropew jipprovdu informazzjoni qarrieqa dan qed iwassal għal sitwazzjoni fejn il-konsumaturi Ewropej joħorġu aktar flus f'isem is-sostenibilità. Enġerer elenka l-bżonn li jiġi assigurat li l-konsumaturi jingħataw l-għodda kollha meħtieġa biex jieħdu deċiżjonijiet informati filwaqt li l-kumpaniji ġenwini jkollhom ukoll l-għodda biex jiddifferenzjaw ruħhom. Permezz din il-ħidma Enġerer se jara li jkunu qed jinħolqu regoli ambizzjużi li jneħħu green claims qarrieqa mis-suq Ewropew. 50% tal-kumpaniji fl-Unjoni Ewropea li jgħidu li għandhom prodotti jew servizzi li huma ambjentali jew li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent, skont studji li rajna ħareġ li qegħdin iqarqu bil-konsumaturi tagħhom jew kellha biċ-ċittadini Ewropej. U allura din il-liġi ħad tkun qiegħda tara illi tipproteġi lill-konsumaturi u ċittadini Ewropej mill-greenwashing ta' dawn il-kumpaniji. Il-membru parlamentari Ewropew Enġerer mistenni jippreżenta r-rapport tiegħu dwar dan l-att leġislattiv fil-jiem illi ġejjin u ftit wara jibdew in-negozjati fuq din il-liġi mal-gruppi politiċi l-oħra fih dan il-Parlament Ewropew.